Trevor Zara nsellimlek u nirringrazzjak tal-ilqajt din istedina. Inti awtur Malti li ħabbibt ħafna qarrejja mal-ktieb. Fil-fatt fit-tfuliti inti kont wieħed mill-awturi Maltin li ġalt ninħobb il-qari permezz tal-karattri ta' Kunċett u Marinton. Ħafna jsostnu li l-awtur jiġi influenzat mill-ambjent ta' madwaru. Kemm taħseb li hu minnu dan fil-każ tiegħek? Perfettament. Jiena l-ambjent li trabbejt fih jidher fil-kitba kollha tiegħi. It-tfulija l-ewwel nett. Jiena ktibt ħafna fuq it-tfulija, mhux fil-kitba ta' tfal ta' biss, anzi forsi toħroġ iktar fil-kitba tal-kbar. Trabbejt iż-żejtun, kont familja normali, però kont inħossni maħbub ħafna fil-familja, bħalma kienu ħuti l-oħra ġifieri. Firri dal-ambjent żgur li lili għeni ħafna biex. Però mbagħad anki il-kampanja pereżempju, iż-żejtun ta' dik il-ħabta kien imdawwar kollu bil-kampanja, kif kienu ħafna irħu l-oħra. Fejn ħadt l-edukazzjoni tiegħek? Il-primarja iż-żejtun l-ewwel. U mbagħad dik il-ħabta konna nagħtu eżami għall-ISU u għat-technical school. Jien tajthom it-tnejn għaddejt bit-tnejn ma missier jiddi bil-forsi mur it-technical school. Niftakar ma tantx kont trid timmur, tax sħabi marru l-ISU kull kważi koll li timmur magħhom. Però missieri kien jemmen ħafna li d-dinja llum teknoloġija għalli titmur hemmhekk. Però imnalla għalli hekk għax dik l-iskola messejt ħafna affarijiet bħal technical drawing, bħal woodwork, metalwork apparti li kien ikollna l-lingwi l-istess u l-affarijiet l-oħrajn kollha. Dik il-ħabta kienet skola veru eċċezzjonali. Mbagħad wara għamilt żmien is-sixth form fejn studjajt l-Ingliż, il-Malti u l-Arti, u mbagħad mort il-kolleġġ tal-għalliema għal teacher. Imma qabel hemmhekk qabel mort il-kulleġġ kont għamilt sena u nofs naħdem mat-television. Kien għandu kemm jiftaħ l-istazzjon televiżiv Malti, dħalt bħala script writer fir-reklami, ma tantx huwa xogħol kreattiv wisq, ma tantx kont tal-qalbi f'dak il-qasam, imma x-xogħol tat-television kien għal-qalbi ħafna. Għax imbagħad spiċċajt nidderiġi programmi ta' tfal u bqajt anke wara tlaqt minn hemm. Dak iż-żmien għalkemm kien żmien qasir naħseb tani esperjenza kbira fil-ħajja tiegħi. Kemm kien twil il-kors tal-għalliema? Sentejn konna norqdu hemm dik il-ħabta, immorru d-dar fil-weekend u l-kors apparti l-livell akkademiku tiegħu kellu element soċjali kbir. Il-fatt li torqod hemm, li torganizza attivitajiet flimkien, ħafna sottokumitati illi kellna. Tidra taħdem f'tim illi fit-talim dan importanti immens. Kienu sentejn sbieħ ħafna u l-ħbib li għamilt hemmhekk għadhom ħbib eżisti għaj sissa. Meta bdejt tagħlem? Bdejt tagħlem fl-iskejjel sekondarji jew primarji? Jiena m'hemmx fiex titfixkel, iż-żejtun biss għallimt jien. L-ewwel sena primarja għax aħna kif toħroġ bil-college titmur bil-fors il-primarja. Però kienet dik is-sena illi fis-sena ta' wara bdew sekondarji obbligatorji għal Malta kollha. L-iskola fejn kont jien iż-żejtun minn primarja daret għal sekondarja u jien bqajt hemmhekk. U bqajt ħajti kollha hemmhekk u sirt qadim iktar mill-ġebel. X'suġġetti kont tagħlem? Arti l-iktar. L-iktar għallimt il-Malti wkoll. Imma l-iktar għallimti arti. U kont insib sodisfazzjon kbir nallem l-arti għax ħafna tfal għandhom dil-idea li ma nafx impinġi l-arti mhix tajba. U jien kont nipprova nagħmel lezzjonijiet li anke min ma jafx impinġi se jieħu gost. U llum illi l-irtirat issa mhux ħażin, il-gost tiegħu niltaqa' ma' tfal li jgħiduli jien ma kontx naf impinġi imma fil-lesson tal-arti kont veru nieħu gost. Dak għalija huwa sodisfazzjon kbir. Meta bdejt tikteb u liema kien l-ewwel ktieb li ppubblikajt? Bdejt nesperimenta fil-kitba minn kont żgħir, minn tifel. Kif konna qegħdin ngħidu nanna kif tarrakkunta l-istejjer nipprova niktibhom mbagħad dawk fil-kliem. Fatt l-ewwel taqbila li għamilt li kont insejħilha poeżija li kienet kollox minn barra poeżija. Kelli xi 9 snin. Niftakar kont fil-klassi standard 3 kont niftakar u l-allim li kont fil-klassi u għadu mimli bil-omor sissa. Kont fil-klassi u sakemm qed jgħidilna biex jikkorġilna l-homework fett li ktib dawn l-4 versi insomma. Mbagħad kum mortant innanna għax inha qed toqgħod fil-iskola l-ewwel ngħaddi għandha kont u rajthomla u żidiet li xi tnejn magħhom. Dik kienet l-ewwel waħda. Mbagħad kunċettu Marinton ktibthom meta kont fis-sajf bejn ir-4 sena ta' skola sekondarja u l-5 sena. Imma però l-ewwel li ppubblikajt bħala ktieb kien il-Pulena tad-Deb fil-71. Dak kien l-ewwel ktieb tiegħi.
Inti ktibtu wkoll diversi kodba tal-poeżiji. Fil-fatt, wieħed mill-kodba tal-bidu kien Eden. Fejn deru l-ewwel poeżiji tiegħek? Naħseb l-ewwel li deru kienu fi-Children's Zone li kienet rivista ta' tfal. Naħseb hemmhekk l-ewwel li deru, però mbagħad m'għandhomx ma bdejt nippubblika wkoll xi poeżiji fil-paġ letterari tal-gazzetti kien hemm bil-Berqa dik il-ħabta li kienet gazzetta kuljum bil-Malti u għad għandi xi biċċiet x'imkien min jaf fejn qegħdin li kont nippubblika fihom. Mbagħad f'kull magazzin li kien kunaw. Jien għamil 13 sena fl-Azzjoni Kattolika u kien joħorġu magazzin insej Il-Ħuġġiġa kien jismu. U niftakar anke hemmhekk għandi wkoll xi poeżiji fihom. U dawn dal-pubblikazzjonijiet hekk tieħu gost bihom tkun għadek żgħir inti li tara xi ħaġa tiegħek ippubblikata f'magazzin u forsi kultant xi ħaġa jlek qrajta u ħadd gost biha anke biex jinkoraġġik. Imma naħseb dawn jiswew ħafna. U għalhekk kien ninkoraġġixxi tfal li jħobbu jikdbu biex meta jasal żmien mhux bil-ewwel forsi jippubblikaw xi ħaġa għax dik ittihom inkoraġġiment kbir. Inti ktibtu wkoll xi xogħlijiet tal-palk. Hemm xi karattru li baqa' marbut ma' qalbek? Is-Sur Mas naħseb l-iktar li kien għamel ħoss għax diġà bħala romanz kien mexa mhux ħażin. U mbagħad wara 20 sena li ħareġ ir-romanz dawwartu bħala dram. U dejjem ngħid li għamiltu dram forsi l-insistenza ta' direttur li ddiriġa d-drammu Carmenu Akolina li kien uġitu l-idea għalli dak namluħ dram, għamlu dram, u jgħatlu 20 sen ilu ktibtu fenna f'xi ktibt. Imma insomma baqa jinsisti u bil-mod il-mod bdejt nara li kien hemm potenzjal veru fih. U daka kien, mbagħad kont għamilt ħanut tal-ħelu, wara li kien ispirat minn novella tiegħi, ħafna mill-xogħol tal-park tiegħi bdew bħala narrattiva, romanzi jew novella. U mbagħad dawwarthom għall-park, u mbagħad kelli oħrajn tal-kbar ġifieri. Apparti li għall-iskola taż-Żejtun fejn kont għallim ktibt 20 pantomima tal-Milied u ħafna musicals oħrajn li konna ntellawhom fjum il-premjazzjoni dawk għandi minnhom naqra mhux ħażin. Jiena naf li inti ħadt sehem f'diversi konkorsi letterarji. Kien hemm xi premju ta' ġieħ li ngħata lilek li huwa marbut ma' qalbek? Ara ħalli ngħidu hekk li tirbaħ premju tieħu gost. Aħna tad-demmu l-laħamu u li rbaħt premju tuħu gost. Il-premju nazzjonali tal-ktib irbaħtu xi 11 darba, mhux dejjem l-ewwel ta' ġifieri. Imma b'kollox daqqa bħala illustratur u daqqa bħala tal-kbar u daqqa bħala tat-tfal xi 11 darba b'ħod ieħor. Ġifieri tuħu gost bihom, prema xtajt fimni xi ħadd tirrikonoxxik forsi ġifieri. Ħadd gost ukoll meta minn għalija fl-2005 jiena d-dati ma nafhomx ta' ninsihom. Kont irċevejt il-medalja l-Qadi tar-Repubblika għas-sem tiegħi fil-qasam fil-letteratura ta' tfal u kont ħadd gost biha sinċerament ngħid mhux għalija nnifsi l-iktar għax qed tara l-letteratura ta' tfal ġiet rikonoxxuta. Taħseb li l-arti tista' tintiret minn ġenerazzjoni għal oħra anki jekk tieħu forom differenti? Jien għamilt 4 snin nitgħallem l-akkordjon kont għalija li ħanaqbad dik il-linja, però mbagħad dak l-mużika mhix ħobb sal-sinini. Kont inħobb indoqqu tal-akkordjon u għadni nħobb inċekkċek xi ħaġa ma' mużika ma naf xejn. Dak li m'għamilx jiena bil-mużika għamlu t-tifel tiegħi naturalment b'mod professjonali. It-tifla ma tiktibx, ma tpinġix, imma tħobb il-qari. Ħafna, għadha s'issa taqra ħafna wkoll. Jiġifieri naħseb wirtu dik in-naħa wkoll. Trevor Zara nirringrazzjak tal-ilqajdi l-istedina u nittama li tibqa' tikteb aktar kotba biex tħajjar aktar qarrejja ġodda. Xi wħud jipproduċu l-kotba bħala kittieba, oħrajn bħala illustraturi, u oħrajn terġa' jipproduċu l-kotba kemm bħala kittieba kif ukoll bħala illustraturi. Fosthom Trevor Zara, wieħed mill-ftit kittieba Maltin li jagħmlu l-illustrazzjonijiet tagħhom stess. Jiena minn kont żgħir dejjem kont iħobb impinġi, anzi naħseb l-ikbar passatemp tiegħi fit-tfuliti kienet pinġija. Ħammur ftit lura. Jiena kelli t-tiju tiegħi kien il-pittur Giuseppe Caruana li pinġa diversi knejjes f'Malta, l-iktar xogħol tiegħu li għandu ħaż-Żabbar, in-Naxxar u s-Siġġiewi, għana drajt dejjem ngħix ġol arti.
Immaġinani bħala tifel, immur għand tizziju, kellu studju kbir immens, nara kull kwadru daqs faċċata ta' dar li dawn sieħlu ġol gnejjes. Bħala tifel naf kemm ippużajtlu jien ta' xi anġli żgħar. Arena drajt fl-ambjent tal-arti. Kont nħobb impinġi kif diġà qed, u jiena bħala allim kont allim tal-arti. Ħafna iktar jassoċjawni mal-Malti li għallimt ukoll il-Malti, imma għallimt ħafna iktar l-arti. Allora meta jiena bdejt nikteb kodba għat-tfal, issa ġiet naturali illi ħan illustrom jiena stess. Issa naturalment illi altru tpinġi fuq biċċa karta l-gost u altru qed tpinġi biex imbagħad tiġi inkluża fi ktieb. Anke hemm il-lat tekniku dik ma kontx nafu, jien niftakar l-ewwel stampi li pinġej tal-Poland tad-Deb l-art tax-Shelter pinġejthom bil-bajro pereżempju. Illum nistħin ħares lihom tantu hekk illi meta rġajna minna reprint tagħhom pinġejthom il-ġdid. Imma ġifier l-għażla tiegħi li mpinġi għall-kotba tiegħi ġiet naturali. L-iktar illustrazzjoni naħseb għal qalbi huma li għandi fl-ktieb ta' pożit qasqis. Għax dawk kienu differenti minn kull illustrazzjoni għamilt. U waqt l-oħra għamilthom kollha bil-kuluri, bil-lapes, bil-watercolors, bil-computer. Dawn huma karti baqsqsin. Mhux kollaġe, sempliċi huma bojot l-ewwel nett iswed u abjad biss. Billi qasqast il-karti, il-wejthom, bramthom, u mbagħad billi xelt id-dwal ħadd ritratti. U jikkrew id-dellijiet. Fil-fatt tal-kull stampa ħadd 10-20 ġieli, ritratt differenti, nixal dwal artifiċjali, niftaħ it-twieqi biex ikolli dawn naturali, reflected light, u għażilt minnhom. Dawk naħseb l-iktar li nħasshom jiena oriġinali. Jiena dejjem ngħid li l-kelma illustrazzjoni kważi jaqqas korretta ħanek għaliex. Għax meta qed illustra isek qed iżejjen. Hawn min qatt għandu l-idea illi tpinġija qiegħda fil-ktieb biex iżejjen il-ktieb. Fil-fatt mhix eżattament hekk. L-illustrazzjoni qegħdem biex tgħid xi ħaġa iktar. Jiġifieri, il-ktieb issa li għandu l-illustrazzjoni ġie jfisser aktar. Jekk neħħi illustrazzjoni se jfisser inqas minn hekk. Issu l-illustratur ħanibqgħu nsejħulu hekk, u saqqabat l-istorja u ra kif jista' jiftaħha iktar. Mhux jibdilha ta' jiftaħha iktar. Ħalli nġib eżempju żgħir. Il-famuż ktieb Alice in Wonderland. Jien ma nafx kemm il-verżjoni għandi tiegħu. Għax ħafna drabi kont nixtrihom minħabba l-illustrazzjoni. Għax kull illustratur itija sfumatura differenti. Per eżempju għandi ktieb minnhom ta' Alice in Wonderland fejn l-illustratur ħadha bħala storja makabra kważi. L-illustrazzjoni xogħol minnhom kważi tal-biża'. Jifri f'Alice in Wonderland l-illustratur ra it-traċċi ta' makabrità li l-illustratur oħra ma rawix. L-illustratur oħra li sew ħaduh pereżempju bħala jiena forsi ktieb ta' fantasija kif fil-fattu jew ktieb tal-assurd li hu kollu. Jiġifieri l-illustratur x'qed jagħmel, l-istorja qed jara, qed jaġġinha, qed jagħmilha tiegħu u jiftaħha b'mod illi issa ġiet tfisser iktar. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Illum naqraw flimkien il-passiġġata, kitba u stampi ta' Trevor Zara.
Din hija il-fekruna. Il-fekruna timxi bil-mod ħafna. Nixtieq kont naf naqbes qalet il-fekruna. Jien naf naqbes qal iż-żrinċ, ħa niġi miegħek. U telqu flimkien. Il-fekruna timxi bil-mod u żrinċ jaqbes. Ħa niġi magħkom qal il-fenek. Jien naf niġri. U telqu flimkien. Il-fekruna timxi bil-mod, iż-żrinċ jaqbes u l-fenek jiġri. Ħa niġi magħkom qalet in-naħla. Jien naf intir. U telqu flimkien. Il-fekruna timxi bil-mod, iż-żrinċ jaqbes, il-fenek jiġri u n-naħla ttir. Ħa niġi magħkom qalet il-ħuta. Jien naf nom. U telqu flimkien. Il-fekruna timxi bil-mod, iż-żrinċ jaqbes, il-fenek jiġri, in-naħla ttir u l-ħuta tom. Ħa niġi magħkom qal is-serb. Jien naf nitkaxkar. U telqu flimkien. Il-fekruna timxi bil-mod, iż-żrinċ jaqbes, il-fenek jiġri, in-naħla ttir, il-ħuta tom u s-serb jitkaxkar. Tgħid fejn sejrin. Ħa niġu magħkom. Grazzi tal-li kontu magħna, naqraw flimkien. Attrajtu ġurdin bis-seqi fil-ponta ta' mieħru, fit-tarf ta' dembu fi xfartajneħ. Li kikun ziltu sawit peprina fl-eqqet għannar u tħadtu fil-bejta ta' taħt il-ħarruba l-kbira, kontu s-sibu ġurdin sewa sew bħal dana. L-imsejken għan puċu. Fil-bidu tal-ktib, għedin naraw li Rempuċu jrid imur belt il-ġobon, Rempuċellu ser kontra qalbu. Fil-fatt jidri li fil-bidu, fit-tmim tal-ewwel kapitlu, naraw li Rempuċellu jagħti l-aħħar ħarsa ta' sut il-qalb lejn Wit Peprina, illi sera ħallih. Rempuċu minn dejjem kellu dan ambizzjoni. Ambizzjuż bħala ġurdin, ambizzjuż.
Rempuċello qatt ma kellu din l-ambizzjoni. Kien iħobb il-missieru, kien li tisalvaħ il-missieru, speċjal meta inqabad. Ikun hemm mumenti meta Rempuċi jħossu gburi bibnu blatti ta' qlubija illi jagħmel. Ġifieri donnu it-tnejn li huma kemm il-missieru kemm liben matul il-mixja tal-istorja dawn il-karattri tagħhom jibda jinbidel. Mela, fl-istejjer ta' Pepprina li kont ktibt qabel, tal-kuraġġ isu ma tantx jidher wisq. Forsi iktar jidher l-opportunizmu. Imma hawnhekk bil-mod il-mod jibda ħireġ il-kuraġġ tiegħu għax kif qed meta kien hemm iċ-ċans li juri l-qlubija urija. L-imġiba tiegħu jaġġustaw jibdilha skont l-okkażjoni. Jiġifieri meta dak kellu bżonn lil Mustafar joqgħod jidilku bix-xaħam u ta' parsi jara kemm ħanservik u ta' parsi kien jagħmilha ma' kakkerija. Però ġew mumenti fil-ktieb, mod speċjali fl-aħħar ktieb hemm dawk il-mumenti fejn tajt veru kellu bżonn ċertu kuraġġ. Pereżempju meta Mari kellem fl-aħħar lil Qattus Erridi u ma kienx jaf ħajsib. Qattus Erridi nafu mbagħad kien li kien, imma u minna li ħajmur isib Qattus m'hemm xahar milli Ġurdien imur jiffaċċja Qattus. Imma sa frattant billi kienet l-aħħar tama tagħhom biex isalva l-belt kien lest li jagħmilha. Jiġifieri ċertu element ta' kuraġġ naħseb Rempuċu kellu, però fil-ktieb joħroġ iktar l-opportuniżmu tiegħu. Rempuċu derlu li qatt kien għadu mara Ġurdina bis-suf abjad silġ daqs din. Bajnem blu daqs tagħha, bimnika rosa daqs tagħha u bunin ċkejknin u fini daqs tagħha. Din ta' bilħaq kienet l-isbaħ Ġurdina l-qatra. Ħass fawra titla l-wiċċu u leħnu waħillu fikr żbeħ. X'ismek? Staqsija meta ġiftijow. Jina Rosalinda, weġbitu il-qaddejja ewlenija tal-Gran Ġurdina. Rempuċu baxxa rasu sal-art. Għandi pjaċir sirt nafek, għalli l-waqt li selmila, jina dejjem lest biex inservik nobli Rosalinda. U billi ma sabx aktar klim xejdila, u peress li rati ħmar titbissem, selmila miġdid u tala jħaffef lejn is-sala tal-Gran Ġurdina. Ara, Rosalinda, jina nistajla, issa Cinderella. Ġifiri, issa kħet maħqura jikwas, għax il-Gran Ġurdina tajjat maħħa, tissupervja maħħa, u meta ħatfuha il-firin, il-Gran Ġurdina xejn ma ddejqet, il-Gran Ġurdina porta il-kuruna u l-mantella li għadaw, kullu joqtlu għal Rosalinda fil-fatħi minnhom tajda. Joqtlu kemm iridu ma jimpurtax. Ifralija ma kienet tfisser xejn. Għalhekk kienet bħal Cinderella jew Snow White, ġifri dejjem għandna fil-ħrejjef ikkonna del il-karattru ta' tfajla qalba tajba, ħelwa għandha t-tiba tad-dinja kollha. Imma hija maħqura. U forsi dik il-moħqrija li għaddejja minna iktar tagħmilha tapprezza xi fissa tkun qalbek tajba. Rempuċu jidher li meta jrid jaf juża l-kelma tajjeb. Kien womanizer jew mice-izer. Biex namlu kelma ġdida. Ġifiri kellu ħabta iwa, Rempuċu kellu ħabta kif. Għax fil-fatt anki l-Mustafar prova miegħu u għal xiftit ħadmet xiftit u mal-Gran Ġurdin u kollu prova li kellu ħabta kif jitkellem, kif impressjona. Allora ma niskanta xejn li l-Rosalinda impressjona. Per jien naħseb iktar il-karattru tiegħu li kien jiġbed dak li jkun u anke li kienu lest li jekk hemm biċċa xogħol jidħilha u ma jaqtax qalbu minnha. U naħseb dak li ġibed għalih. Rempuċu naħseb li nġibet u Rosalinda b'mod ġenwin. Tantu hekk li daħal f'ħafna riski biex ma risalva, u spiċċa nqabad anke hu kien.
Ġif naħseb li veru kienu ħobba Rosalinda. U issa li marf dil-belt u l-taqqa ma' Rosalinda allura f'daqqa waħda raġa tela fil-wiċċ dik li mħabba li kellu jisar jieqda qed tifhem tistenna l-mument bħal xitla tistenna ewwel xita biex tifjorixxi u naħseb li ġralu hekk rempuġu. Li kieku kull bebbuxu kien jimbaħ bleħenoli, ma naħsibx li kien jinġabar u jissajjar għall-aljoli. Kieku l-frifet kienu jnewħu bħal qattusa l-bebbuxija, fuq il-fjuri tal-ġardina x'waħda di xi frattarija. Kieku l-ħut bħal ħmar kien jinħaq, il-bejjija min jaf xokk kienu jieħdu l-ħadd fil-ħodu waqt is-suq ta' Marsa Xlokk. Aħseb ftit, dik in-namusa li tiġi ttir kultant, kieku kellha waqt li tikdimek tajja tajta tal-junfant. Kieku ħoss tal-jun kien jagħmel dak li marraq ta' wirdien, min jaf kemm kont nibża aktar minnu jien. Kieku l-brimba kienet barqam bħalma jagħmel il-ħamiem, ma naħsibx li ġola l-qabuta kien jinqabad id-dubbien. U li kieku flok ipaċbċu u jitkellmu l-bnedmin, kienu jisaffru l-isbaħana bħalma janni l-kanarin. Min jaf x'dinja kienet tkun, żgur bil-wisq aħjar mill-lum. Fil-ġnien ta' Gian Nicola. Il-ġurdina u l-ġurdin telqu jiġru trejn flimkien, qalb il-fjuri b'salt kuluri ċari u skuri ta' ġol-ġnien. Il-qattus ma kakkustus biex jilaba tal-gustus tarbħal molla b'saħħtu kollha 10 platt ta' petitus. Iżda tfaċċa l-kelb tal-kaċċa, kelb imqareb u brikkun li jekk kif il-qattus lemaħ beda jimbaħ bħal miġnun. Baw, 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 mjaw, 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 xanu jiġri, men ġejlaw, dat ħaxwix ġol ħaxix, men qed jaqla dat gerfix. F'daqqa waħda il-ġurdina telet tiġri mar-rummina u l-ġurdin bġirja sfrenata baqa tila sal-quċċata. Gian Nicola rilassat kien qed jiekol il-ġelat, ma malli sema l-frattarija minn ġol ġnejna geġwiġija minn mal-mejda qam sparat. X'inhu ġej x'waħda din? Iskot fis ja kelb kretin, x'qed jagħtih kemm storbjuż dak li marraq ta' qattus. U hekk f'dik il-frattarija Gian Nicola laqat qasrija u f'salt spiċċa Gian Nicola aċċa daqs 20 gladjola, affeċ anki s-sardinella, it-tursin u l-kampanella. Martu xwejħa Serafina lajjat semet minn ġolkċina. Min flok qliet biex temmazzita ħarġet long bit-taġen fida, b'dak lajjat ajjut ħasbet li kien qed imut. Imma malli ratu fl-art hemm mixħut f'nofs il-ħamrija,
ħdejh infarka l-qasrija f'nofs il-fjur li kien fġila u l-istraġi li għamlila. Serafina arrabjata komplet taqqat ix-xenata. Jan jorant ħanżir meġnun, moza bodbot u montun. U lil dak il-povru raġel komplettatu xebataġel. U l-kelb spiċċa dispjaċut, bċinga mill-kullar marbut. U l-qattus mingħajr xejn ħlewwa spiċċa msakkar dejjem ġewwa. U l-imsejken Ġan Nikola, bsiequ ħamra sewda u vjola, għad iħares lejn il-ġinien fejn ġo s-siġra tar-rummin, il-ġurdin u il-ġurdina kollhom paċi ferħu slima, għadu kollox osservaw u jitanqu u jinnamraw waqt li għannu serenata minn ġol frijej tal-quċċata. Fil-ħanut tal-arluġġar. Hemm arloġġi kbar u żgħar fil-ħanut tal-arluġġar, kollha jtektku bla waqfien biex iżommu l-ħin flimkien. Hemm arloġġ jurik x'ħinu bit-tisfira tal-kuku. Ma nafx kemm il-wieħed rajt mill-arloġġi ta' mal-ħajt. Tintanton bla telf ta' żmien ma' kull kwart tal-kol flimkien. Wieħed kellu dar antika, banġilu jdur ma' kull tektika. U xi 12 żveljarin li jqajmuk preċiż fil-ħin. U rajt ieħor arloġġ rari li jgħidulu tal-kampnari. Kien hemm numri mgerfxin, xe u vel kol ġo xulxin. Tik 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 tok tik tok, smajt qed jgħid grandfather clock. Imma mbagħad ma nafx smajt sew, tonnu f'daqqa bdew jejjew. U l-ħoss li kien jistordik beta jnaqqas mit-tektik. U f'salt immedjatament ħadu l-ħajja hekk f'mument u għed f'qalbi x'waħda din, ara naqra kemm sarħin. U mill-ħanut tal-arluġġar ħriġt inħaffef lejn id-dar. Imma bla ma jaf xejn, iż-żmien xorta baqa' għaddej. tmur imkien kella deb kemm tixtieq qalba imma tilfet il-ħelsien. Torsinella, torsinella, misma xarek dik li msella, tendi xarek owla owla, ħalli titlanna l-nawla. U sa fl-aħħar wasal prinċep illi xabbad lonk ma xara. Oh
Jannar iġib l-istrina, frar xita spizjatina, darf Marzu ndawru s-sija, April nafs ir-rebbija, ġej Mejju kollu wart, u f'Ġunju jitlam tard, tul Lulju baħar biss, għawislu festi spiss. Id-dinja ddur u ddur, u jgerbu l-jiem u x-xhur, il-jum jaqsar jitwal, u trabi jsiru tfal. Id-dinja ddur u ddur, u jgerbu l-jiem u x-xhur, il-jum jaqsar jitwal, u trabi jsiru tfal. F'Settembru sar il-ħin, lejn l-iskola l-kol sejrin, f'Ottubru x-xita bdiet, nerġaw nibsu l-ġerżijiet, Novembru qastantin, għaliex jasal San Martin, fl-aħħar nedwa l-ferħwanijiet, ġej Diċembru bil-miliet. Id-dinja ddur u ddur, u jgerbu l-jiem u x-xhur, il-jum jaqsar jitwal, u trabi jsiru tfal. Id-dinja ddur u ddur, u jgerbu l-jiem u x-xhur, il-jum jaqsar jitwal, u trabi jsiru tfal. Darba waħda kien hemm mara li kienet furnara. Kienet taħmel ħobs, torti, u kull xorta taħlewiet. Kienet taħdem u titħabbat lejlu nar, imma t-tifel tagħha tgħid kemm kien għażżin. Kien fih ġufri daqsiex, imma qatt ma kien jgħinha. Fix-xitwa kien jintelaq qasħan ħdin il-forn, u fis-sajf joħroġ bil-qeda fuq l-għadba l-frisk, dejjem jiċċassa u jitgħażżel. Minħabba fekk, in-nies kienu qalgħu jielu Buważżu. Huma deħlin u ħerġin l-forn, in-nies kienu jgħidulu: Minn hemm u għamel xi ħaġa, Buważżu. Murati daqqatit lill-ommok. Għaf li inti tassew Buważżu. imma Buważżu ma kienx jagħti każhom u jibqa' hemm jiċċassa fil-vojt. Iżda darba waħda f'nofs Awwissu tant għamlet sħana li anki Buważżu tħajjar imur iduq l-arja tal-baħar. Sema li xi ħadd isemmi s-sajt u f'daqqa waħda qal lill-ommu. Ma, tħajjar timmur nistat. Ommu baqgħet skantata u tgħid kemm ferħet. Isa, dan tassew miraklu. Ha, aqbad il-flus fidejk. Mur ixtra qasba tas-sajt u wara x'għandek bżonn iktar. Buważżu ma xtara qasba u xlief u telaq jiġri lejn xatt il-baħar. Mid-dera Buważżu kien xortih tajba ħafna. Lanqas laħaq xeħet ix-xlief fil-baħar li ma qabbax ħut tal-ġmil tagħha. Wara ftit l-oħra u oħra u oħra. U kull waħda li jaqbad tkun akbar u isbaħ minn ta' qabilha. Il-marelli kemm qed naqbad ħut. Kemm se tieħu gost bihom ommi? Fl-aħħar net Buważżu qabad ħuta li tant kienet kbira li ħass il-qasba se tinqasam. Mhux biss kienet kbira, imma kienet ħuta tal-ħaġeb. Kella l-kuluri kollha tal-qawsalla u meta beda jdawwara f'idejh, il-kuluri kienu jinbidlu u jsiru minn lewn id-deb. Buważżu xeħet il-ħut kollu ġol-qoffa u talaq ferħa lejn id-dar. Ommu bil-kemm ridet temmen. Alla jbirek xi ġmil ta' ħut qbad. Ara dik il-ħuta l-kbira kemm isabiħa. Dik qatt ma rajt bħala. Ma, tafx kont qed naħseb? Din il-ħuta l-kbira net semmur nagħtiha lis-sultan. Iva, sew tagħmel ibni. Mur fittex biddel u ħudielu kif għadha friska. Buważżu mar fittex inħasel, għaxxir il-leħja u libes libsa ġdida. Meta mar qudiem ommu bil-kemm arfitu taqs kemm kien jidher nadif u gustus, u bil-ħuta l-kbira ġol basket Buważżu telaq għand is-sultan. Malli s-soldati ġew jaraw x'kellu bżonn u wrihom dik il-ħuta, dawn batu malajra l-kok tal-palazz. Il-kok ukoll baqa' skantat. Din ħuta rari ħafna. Għad fomri kollu ma rajt ħuta żbaħ minna. U b'dik il-ħuta fideh,
il-kok tela jiġri qudiem is-sultan. Kull min jara dik il-ġmil ta' ħuta kien jibqa' skantat. Anke s-sultan berra għajnejh u qalilhom biex imorru jsejħu lil dak il-ġuvli li kien qabada. U hekk Buważzu sab ruħu qudiem is-sultan. Ersaq lil hawn ġuvnot. X'ismek? Fejn toqgħod? Buważzu qallu li ommu kienet furnara u li hu qatt ma kien mar jista' tqabel. Sadattant, il-kok ħalħuta fl-kċina u beda jipprepara biex isajjara. Imma baġeb kbir tiegħu malli l-kok fetħela zaqqa jitfaċċa ċurkett daqsiex. Ara xi bċejjeġ dawn. Dan iċ-ċurkett tal-prinċipessa. Tilfitu xi xarejn ilu u tgħidx kemm kienet bkiet, daqs kemm kien għall-qalba. U l-kok reġa' tara iħaffef biex jgħid b'kollox lis-sultan. Kulħadd baqa' skantat bis-sejba ta' dak iċ-ċurkett u meta s-sultan bata l-prinċipessa din tgħidx kemm bdiet taqbeż bil-ferħ. Imma mhux hekk biss. Meta rat qudiema lil dak il-ġuvni gustus li kien sabla ċ-ċurkett tażiż tagħha, il-prinċipessa minnu fiha degrazza miegħu. U ġara dak li dejjem jiġri fl-istejjer. Buważzu u l-prinċipessa tarsu u ftitxu wara żewġu. U minn dak l-qoddim Buważzu ma baqax aktar Buważzu. Dak nar tat-tieġ ommu qaltlu. Qed tara ibni, min iwarra plus u jmiton u għax-xogħol, dejjem isib premju sabiħ jistennih. Tin iswed u tin abjad. Mela darba kien hemm raġel li kien miexi fil-kampanja meta ġo ħalqa jilmaħ siġra kbira mimlija tin iswed. Xi ġmil ta' tin dak u kemm għandi ġuħ. U bla ma ħasibha darbtejn, qabeż ġo l-ħalqa, inxteħed taħt is-siġra u beda jaqta' u jiekol. Dak it-tin, tant kien tajjeb li beda jieklu tnejn, tlieta. Kemmu tajjeb! Missa ma niflaħx nikol aktar u aħjar inqum u naħseb biex nitlaq lura lejn id-dar. X'waħda din? Aw x'għandi? Dan x'inhu? U tafu xi ġralu? Meta pprova jqum, sab li kien kibirlu demb. Fekku demb twil donnu serb. X'waħda din x'biċċa ġratli, issa x'se nagħmel? U tant ħassu mifxul li beda jibki u jolfoq bħal tarbija. Iżda f'daqqa waħda jilmaħ qudiemu raġel xi ħakka bil-leħja bajda tkaxkar mal-art. Xi ġralek? Għalfejn dal-biki kollu? Hawn, ara xi ġrali, kibir li dad-demb. Mid-dera kilt minn dak it-tin iswed u x'tassew. Issa ħaġa waħda biss tista' tagħmel, qed tara dik is-siġra bit-tin abjad, mur fittex kull ikla minna. U ma dal-kelmiet ixwejjaħ sparixxa. Għalkemm dak ir-raġel ma tantx kellu aptit iduq aktar tin, iddeċida li jisma' minn kliem ixwejjaħ. Ġera lejn is-siġra li wrieħ u bed jaqta' u jiekol. Ħaġa tal-għaġeb, aktar ma jiekol tin abjad, aktar id-demm beda jeqsar u jiġkien sa ma spiċċa fix-xejn. Tgħidx kemm bed jaqbeż bil-ferħ u kien diġà qam biex jitlaq meta f'daqqa waħda għaddilu ħsieb minn rasu. Ġera lejn is-siġra tat-tin iswed u qatasalt minnu. U mbagħad mar fuq dik tat-tin abjad u reġa' qatasalt ieħor. Xeħed kollox ġo sorra u telaq ferħan lejn daru. L-għada, ir-raġel poġġa t-tin iswed ġo qoffa u rħiela lejn il-palazz tas-sultan. Kien jaf sewwa li l-prinċipessa kienet miġnuna wara t-tin. Tin iswed, frisk u fommu bil-għasel. Min jixtri? Tin iswed, ejja waraw kemmu tajjeb.
Hekk kif il-prinċipessa semmet lil dak il-bejjieħ jgħajjad bit-tin, batet lil waħda mill-qaddejja tagħha biex tixtrila it-tin kollu li kellu. Kemm ferħet il-prinċipessa b'dak it-tin frisk. Kemmu tajjeb. Din żgur li tjeb frotta tad-dinja. U l-prinċipessa bdiet tiekol u tiekol sa ma kielet it-tin kollu li kienet xtrat. X'waħda din? Dan xi ġrali? Kibilli demb! U s-sultan u l-kbarat kollha tal-palazz telqu jiġru biex jaraw x'ġara. U tistgħu taħsbu kif skantaw meta raw dak id-demb kbir li kien kibrila l-prinċipessa. Minnu fih, is-sultan bata t-tobba u l-professuri kollha tas-saltna ħalli jaraw x'jistgħu jagħmlu biex lil bintu jħelsuha minn dak id-demb. Sire, aħna qatt ma rajna ħaġa bħal din. Dak id-demb ma jistax jitneħħa. Ikolla tibqa' tgħix bih. Ħadd minnhom ma seta' jsib tarf kif iħlisa minnu. Lanqas is-saħħar tas-sultan ma rnexxu li jagħmel xejn. Sa fl-aħħar, is-sultan ħareġ avviż mas-saltna kollha. Is-sultan qiegħed iħabbar u jwiet li jekk xi ħadd jirnexxielu jeħles lill-prinċipessa mill-marda rari li ħakmitha, huwa jwiet li jżewwiġlu lil bintu u jagħtih nofs is-saltna. Meta sema b'dan l-avviż, dak ir-raġel marġa pittin abjad li kien qata. Għamlu ġam, edu ġo vażett, libes libsa pulita u telaq lejn il-palazz biex jagħmilha ta' tabib. Ħanara ftit kif inid il-biċċa. Iva, din marda serja, imma jien naf kif infejqek, ara, hawn għandi din il-mediċina. Qis li tieħu minna 6 maref kuljum, jekk tagħmel qed ngħidlek, tfiq żgur. Il-prinċipessa kienet ċebet tibla pilloli u mediċini għal xejn, imma meta dak ir-raġel ta' idduq il-ġam li kellu ħadet gost għax dik il-mediċina ma kienx ħażina bħall-oħrajn. Il-prinċipessa qobditu bil-qalb u ma kull marfa li tieħu id-demb beda jeqsar u jeqsar sa ma spiċċa l-kollox. Iva, sewa qal it-tabib, fiq tal-kollox, id-demb sparixxa. Is-sultan żamm kelmtu ta' nofs is-saltna lil dak ir-raġel, żewġu lill-prinċipessa u meta s-sultan miet, dak ir-raġel laħaq sultan minn floku. Dakinhar li laħaq sultan, mal-lejl derlu xwejjaħ li kien ra taħt is-siċra tat-tin. Islim għalik, sire. Int kont bin islaten. Meta kont tarbija kienu serquk u ħadulek is-saltna. Issa erġajt ksibt lura dak li kien tiegħek. U ma dal-kelmiet, ix-xieħ sparixxa u qatt ma raġa der aktar. Darba kien hemm sultan li kellu tifla l-ġmil tagħha. Iżda għalkemm huwa kien tant jixtieq jara miż-żewġa, hija xejn ma kellha ħajra żwieġ. Kull meta missiera kien jipprova jippreżenta xi żagħżugħ bħala arus, hija kienet dejjem iġġib xi skuża. Sa fl-aħħar daret fuq missiera u qaltlu: Jiena niżewweġ biss lil dak iż-żagħżugħ li jkollu snienu tad-deb. Binti, b'dan kliemek qed issewwidla qalbi ħafna. Ma naf bl-ebda żagħżugħ li għandu snienu tad-deb, dan ifisser li qatt ma se narak miż-żewġa. Darba waħda, il-prinċipessa kienet fit-tieqa tal-palazz, flimkien ma' waħda mill-qaddejja tagħha. F'daqqa waħda minn taħt it-tieqa jgħaddi ġuvli rikeb fuq żiemel. Malli għadda minn taħthom,
tselleb il-prinċipessa u tbissmilha tbissima kbira. X'waħda din? Rajtu? Għandu sninu tad-deb. Bla ma tnifset xejn, il-qaddejja marret tgħid b'kollox lis-sultan. Dan kien pront batal dak il-ġuvni. Ejd li żagħżugħ, min inti u x'ġej tagħmel f'dan il-pajjiż tagħna? Jiena prinċep, bin sultan ta' pajjiż inbiet u qiegħed niġġerran fit-tex arusa. Mela sa fl-aħħar is-sema se jaqta' li xewqti. Inżewġek lil binti. U hekk sar, fi ftit ġimgħat is-sultan żewġu lil bintu. Għall-ewwel kollox mexa ħarir, meta ddew madwar 6 xhur, iż-żagħżugħ qal lis-sultan: Sire, nitolbok permess sabiex nieħu lill-prinċipessa marti f'pajjiżi ħalli nlaqqaħħa ma' niesi. Iva, imma trid twedni li wara 3 xhur tiġu lura hawnhekk. Iva, sire, inwedek. Minnu fih, il-prinċipessa ġabret ħwejjiġa, ħadet magħha żewġ ħamimiet li kienu tant tal-qalba u flimkien ma' żewġa qabdet it-triq il barra mill-belt. Meta kienu tbedu biċċa sewwa, il-ġuf dar fuq martu u qalilha: Fittex inżel minn fuq iż-żiemel u inżel żarbun u l-kalzetti. Issa ma tikx aktar bint is-sultan. Issa jkollok timxi ħafja fuq il-platu x-xewk għax inti lil-sira tiegħi. Minnu fih il-prinċipessa ndunat li dak iż-żagħżugħ ma kien xejn bin sultan, imma kien bridem kattiv u bla qalb. Huwa tellaħħa fuq olja kbira u meta waslu fil-quċċata mexxija lejn ħofra kbira fl-art. Daħlu ġol ħofra u bdew niżlin ta' raġġ twil u mudlam. Meta waslu isfel nett, sabu qudiemhom bib kbir tal-ħadid. Iż-żagħżugħ ta' daqqa ta' pon fuq il-bib u fetħu. Daħlu mill-bib, imxew biċ-ċoħra u wara ftit sabu bib ieħor l-istess bħal ta' qablu u ż-żagħżugħ reġa' taħ daqqa ta' pon u fetħu. U hekk għaddew minn 7 bibien tal-ħadid. Sa fl-aħħar waslu ġwar kbir, is-saqqaf tiegħu kien għoli tgħid kemm u fuq nett kien hemm toqba żgħira għall-arja nofsa mottija bil-ħaxix u xtieli selvaġġi. Madwar l-ar kien hemm ħafna kmamar li kienu kollha mimlijin bejjem, naċ, moż, baqar, bawla u ħmir. Xi wħud mill-bawla kienu marbutin idawru mtieħen ta' tħin. Issa inti trid tibda tieħu ħsieb dal-bejjem kollha. Trid titmaħħhom kuljum u lil dik il-bala xieħa is li s-sawwa ta' kemm tiflaħ għax teġ kemm hija żżiena. U b'dal-kelmiet iż-żagħżugħ qabad u telaq il-barra. U hekk għal dik it-tfajla bdiet ħajja ta' niked kbir. Iż-żagħżugħ kien qatta l-jum kollu barra. Imma meta jidlam kien jiġi lura u jinbidel fid-dragun tal-waħx. Kien ipoġġi rasu ġo ħoġor it-tfajla u ġela toqgħod melsu sa ma jorqod. Darba waħda, waqt li t-tfajla kienet qed issawwat lil bala xieħa, tagħta xi daqtejn aħreġ mis-soltu, il-bala ħarset liha bil-ħiniena u qaltilha: Għaliex qed issawwatni? X'waħda din? Mela inti titkellem? Da żgur jiena bniedma bħalek u anke l-bejjem kollha li jinsabu maqfulin f'dawk il-kmamar, dawk bnedmin ukoll. Id-dragun bidilna f'bejjem u intek ukoll għad tispiċċa. Meta dragun jixba minnek u jsib li xi ħadd ieħor il min iħobb jibdlek f'bima. X'biċċa ġratli? Mela lija kollox mitluf. Jiena lesta ngħidlek x'għandek tagħmel biex teħles minn hawn ġew, imma biex ngħidlek titwedni li teħles lilna wkoll. Inwedek, inwedek. Isma' nisewwa, fil-belt ta' missierek hemm marmla li għandha 7 subien u ma biss għandhom is-seta li jeħilsuna minn hawn ġew. It-tfajla ma tilfiġ żmien, kitbet ittra l-missiera u qaltlu bil-biċċa kollha. Rabtet littra ma sieq waħda mill-ħammimiet u waqt li tajrithom lejn it-toqba fis-saqaf tal-ar qaltilhom: Ħaffu, fitxu morru għand missieri. Is-sultan kien qalbu maqsuma meta ddew 3 xhur u bintu baqgħet ma ġietx lura. Beda jistaqsi u jipprovi jitkixxef fejn kien il-pajjiż ta' dan il-prinċep. Imma ħadd ma kien jaf jgħidlu xejn. Qalbu ħebritu li kienet ġrat xi ħaġa kera. Għalhekk, meta l-ħamimiet waslu għandu u qara dak li kienet kitbitlu bintu, is-sultan ma setax isib paċi. Minnu fih bat lin-nies tiegħu ifittxu lill-armla li kellha 7 subien. Is-7 titfal ta' din l-armla kienu 7 żgħażagħ tal-għaġeb. Wieħed kien jara ħafna, ieħor kien jisma' ħafna, ieħor kien b'saħħtu ħafna. Ieħor kien kapaċi jisraq il-bajt minn taħt tiġiġa bla ma jħalliha tintebaħ. Ieħor kapaċi jarfa' n-nies waqt li jkunu reqdin bla ma jqajjimhom. Ieħor kien kapaċi jibni torri tal-bronz f'tebqatajn.
u il-kbir kien jaf jgħidilhom x'għandhom jagħmlu. Meta ġabu lil dawn is-7 qudiemu, is-sultan qalilhom bil-ġrajja kollha. Morru fittxu lil binti u jekk iġġibuhi lil lura qawwija u sħiħa jiena nagħmilkom sinjuri. Is-7 tenqu għalhom it-triq. Meta mxew biċċa sewwa, iż-żagħżugħ il-kbir waqaf u lil dak li kien jara ħafna staqsih. Qiegħed tara xi ħaġa? Le, xejn. Komplew mixin u ta' kull darba il-kbir kien jistaqsi l-ħuħ jekk jistax jilmaħ xi ħaġa. Sa fl-aħħar dan qallu: Iva, qiegħed nilmaħ l-olja. Is-7 imxew lejn l-olja. Waslu sal-quċċata, sabu l-fetħa tal-ar, niżlu t-taraċ mudlam u waslu quddiem l-ewwel bieb tal-ħadid. Il-kbir dar fuq dak li kien jiflaħ ħafna u qallu: Iftaħ il-bieb. Dan ta' daqqa ta' pon fuq il-bieb u fetħu. U hekk fetaħ is-7 bibien, sa ma sabu ruħhom ġalar. Hemm lemħu l-dragun, rieqed ġoħoġol it-tfajla. Il-kbir qal il-ħutu: Inti li terfa lin-nies reqdin bla ma tqajjimhom, erfa' dragun mill-art. U inti li tisraq il-bajt minn taħt it-tiġiġa mingħajr ma tintebaħ bik, israq it-tfajla u waħrab biha. U hekk sar. Wieħed rafa lid-dragun u reġa' qegħdu fl-art, u l-ieħor rafa l-tfajla bla ma biss qajjimha u flimkien telqu minn dak il-post. Meta tbedu biċċa ġmiela, il-kbir staqsa lil dak li kien jisma' ħafna: Qiegħed tisma' xi ħaġa? Iva, qiegħed nisma' li dragun jitħarrek, qiegħed ifittex li tfajla. Ġej għal warajna. Minnu fih, il-kbir dar fuq wieħed ieħor minn ħutu qallu: Inti li taf tibni torri tal-bronz f'tebqatajn, fittex ibni wieħed madwarna bla twieqi u bla bibien. Fleħħa ta' berqa t-torri kien lest. Id-dragun wasal u beda jdur mat-torri u jxammem. Naf li qegħdin hemm ġew. Oħorġu għal ġlied jekk għandkom ħila. Oħorġu. Imma s-7 ma tawx kasu. Sa fl-aħħar id-dragun tilef sabru. Ma tridux toħorġux. Mela nfarrak it-torri. Id-dragun inxteħet fuq it-torri b'saħħtu kollha u fi ftit ħin ġabu biċċiet. L-7 bidilhom f'bawla. Xeħħet it-tfajla fuq daru u telaq bihom il-koll lejn l-ar. Lill-laħwa qafilhom fil-kmamar tal-bejjem, kull wieħed f'kamra differenti biex ma jkunux jistgħu jitkellmu bejniethom. U l-tfajla qalilha: U int se tibqa' hawn miegħi sa ma tmut. It-tfajla tgħidx kemm bkiet. U lada filgħodu marret tkellem lil bala xieħa biex tara tista' xtejna. Imma di marfet tgħidilha xejn aktar. Hekk għaddew is-snin. Għalkemm it-tfajla kienet maqfulem ġew, id-dragun ma kien iħalliha nieqsa minn xejn. Lejla waħda, id-dragun kien jidher kuntent aktar mis-soltu. Għalhekk it-tfajla għamlet il-ħila u qaltlu: Qalbi teħbirni li xi darba qatt jiġi xi ħadd jeħlisni minn hawn. Wieħed biss jista' forsi jeħilsek. U dan għadu laqqas twielet. Dan ikun ħu dawk is-7 aħwa u jedwielet mid-dmuħ tommu. Imma jekk wara li joqtolni ma jaħraqnix, jien nixteħeġġo dak il-ħawt tal-ilma tal-ħajja u nerġa' nqum il-mewt. It-tfajla ma qalet xejn, imma baqgħet iżżamm kollox ġo moħħha u tistenna. Ħotu waħda tisma' bħal tħaxwix għal pixtieli li kienu jikbru mal-fetħa tas-saqaf tal-ar, u meta t-tfajla ħarset il-fuq, tilmaħ mara xieħa. Hejjem, min inti? Qed tarani? Ninsab hawn isfel ġolar. X'waħda din, dan kif tinsab hemm isfel? It-tfajla talbita bl-ħnina biex twasslilha it-trant is-sultan u żgurata li missiera kien jagħtiha rigal kbir. Ix-xieħa rabtet ħafna bċejjex tal-ħaxix flimkien, għamlithom ħabel u dendlithom mit-toqba l-isfel. It-tfajla kitbet malajr tal-missiera li fi għarfitu b'dak kollu li kien qalilha d-dragun. Is-sultan kien qalbu maqtu għal kollox li jerġara lil bintu. Meta għadda żmien u dawk is-7 baqgħu ma ġewx lura, is-sultan ħass li l-bintu kien tilifha darba għal dejjem. Għalhekk, meta tfaċċat qudiemu dik ix-xieħa blittra minn għand bintu, is-sultan rid itir bil-ferħ. Li x-xieħa ta' borza flus u minnu fih batal dik l-armla is-7. Iżda l-imsejk narmla, meta saret taf bix-xorti li messet lis-7 wlieda infexxet f'bikja kbira. Bikja li ħadd qatt ma kien rabħala. Is-sultan kien pront ġabar id-dmuħ tal-armla ġo tazza u ġela tixorbu. Biż-żmien l-armla weldet tifel u semmitu Pietru l-Agrimanti. Iżda dan kien tifel tas-sew tal-għaġeb. Twielet jitkellem u jimxi.
Rasu kienet kbira ħafna u kellu saħħa bla qies. Pietru mar qoddim is-sultan. Atini l-akbar martell li hawn fil-belt. Is-sultan ordnalhom iġibulu l-akbar imrietel li kien hemm. Imma kull darba Pietru kien jgħidilhom: Le, mhux dan, wieħed akbar. Sa fl-aħħar, is-sultan ordnalhom jieħdu lil Pietru sat-tarzna biex hemm jagħmluhu martell kif xtaqu. Ġorokna, Pietru lemaħ ċappa ħadid tiżen 9 qnatar. Dak irrid, għamlu li toqba ġonofsa u manku tal-ħadid. U hekk sar, meta l-martell kien lest, Pietru xeħtu fuq spallejh u telaq bih lejn l-għolja tad-dragun. Dakinhar li twilet Pietru, id-dragun beda jdur, jimbaram u jitkaweċ. X'għamilt li? Ittradajtni, twilet dak li se jqridni. U hekk baqa' jitniet u jimbaram sa ma Pietru wasal fuq l-għolja. Dan niżel it-taraċ mudlam, bil-martell goff tiegħu farrak is-seba' bibien tal-ħadid u malli wasal qudiem id-dragun għajjat: Dragun traganti, ġi għalik Pietru l-lagrimanti. Id-dragun iżid jitniet u jitkaweċ. Ħuli tfajla u ħallini bi kwieti. Imma Pietru ma tax kasu. Olla l-martell l-fuq u niżlu b'saħħtu kollha fuq ras id-dragun u baqa' jballatlu fuq rasu sa ma seħħu għal kollox. Ħaffef, ejja naħarquh qabel ma jerġa' jqum. Bla telf ta' żmien ġabru kemm ħatab kien hemm, kebsu ħuġġiġa kbira u ġo fija ħarqu lid-dragun sa ma sar irmiet. Malli d-dragun intemma l-kollox, ġrat ħaġa tassew stramba. Min tifel bras kbira, Pietru nbidel f'żagħżugħ sabiħ. It-tfajla u Pietru raxxew l-ilma tal-ħajja fuq dawk il-bejjem kollha li flimkien ma' sebaħwa inbidlu mill-ġdid fi bnedmin. Il-koll daru ma' Pietru janquh jiżżuħħajr u flimkien telqu lejn il-palazz tas-sultan. Fil-belt saru festi kbar, kien hemm ferħ bla qies, imma żgur li ma kien hemm ħadd ferħan aktar mis-sultan xwejjaħ u minn dik l-armla.